tħallinix waħdi. Daw kienu l-kliem li Jorgen Fenech qal lil Keith Schembri fil-lejl ta' qabel l-arrest meta staqsuh ukoll jekk il-pulizija kienu ġejjin għalih. Dan id-diskors jaqbel ma dak li kien instab fuq iċ-chats tal-mobile. Keith Schembri kien wieġbu li le dwar l-arrest. Dan kollu kompla joħroġ fil-qorti mix-xhieda tas-Supretendent Keith Arnaud għal domandi li kien qed jagħmel l-avukat Jason Azzopardi e kif komplet il-kompilazzjoni ta' Fenech li jinsab mixli b'kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fost ix-xhieda li wieġbu d-domandi quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello kien hemm Matthew Caruana Galizia iben il-ġurnalista. U żvela kif ommu kellha ħafna aktar informazzjoni dwar id-deal skandalus tal-Electrogas, informazzjoni li kienet lesta biex toħroġa sal-aħħar tal-2017. Fil-qorti, Matthew Caruana Galizia semma wkoll il-pjan ta' Jorgen Fenech li jagħmel replika tal-Power Station ta' Malta fil-Bangladesh. Waqt is-seduta tal-ħamis, is-Supretendent Arnaud spjega li Jorgen Fenech kien staqsa lil Schembri dwar il-maħfra ta' Melvin Teuma u talab draft tat-termini tal-maħfra. Fenech innifsu kien ġibet l-attenzjoni tal-pulizija għal ritratt meħud bil-mobile tal-Memorandum of Understanding ta' din il-maħfra. L-oriġini tar-ritratt mhijiex ċara għalkemm Jorgen Fenech qal li kien Schembri li batulu. Azzopardi staqsa min kellu aċċess għall-abbozz tal-maħfra f'dak l-istadju. Arnaud jwieġeb li l-maħfra kienet għandu għand l-Avukat Ġenerali u għand il-Kummissarju tal-Pulizija. L-avukat Azzopardi staqsa wkoll jekk l-investigaturi sabux informazzjoni, ritratti u screenshots ta' numru ta' nies li huma magħrufa mal-pulizija. Bit-tweġiba tkun iva. Waħda mill-affarijiet li ġibdet l-attenzjoni tal-pulizija kienet stampa ta' bejn 10 u 12 persuna, inklużi l-persuni akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fija kien hemm dettalji tal-istorja kriminali tagħhom. Qatt ma kont iltqajt ma' din l-istampa qabel, sostna Keith Arnaud. Jason Azzopardi staqsa lil Arnaud jekk fil-messaġġi bejn l-akkużat u Joseph Muscat kienx instab xi ħaġa li tajt li kellu bżonn ikellem lill-eks Prim Ministru. Arnaud konferma dan. Jorgen Fenech bat messaġġ li jgħid għandna nitkellmu jien int okej, b'referenza għal Keith Schembri. Dan intbat lil Muscat lura f'Jannar tal-2019. It-tweġiba l-messaġġ kienet fl-affermattiv. Kompla Arnaud. Keith Arnaud konferma wkoll li l-grupp fuq WhatsApp twaqqaf jumejn wara li tliet akkużati George u Alfred De Giorgio kif ukoll Vince Muscat tresqu l-qorti u saħaq li kien Joseph Muscat li fetaħ dan il-WhatsApp group.